It-tensjoni nukleari bejn l-Istati Uniti u l-Korea ta' fuq qed tissokta. Tant li l-Korea ta' fuq qed tibqa' thedded b'attakk u l-Istati Uniti tajt li l-Istat wieġeb b'saħħa. Dawn id-dikjarazzjonijiet wasslu biex għajnejn id-dinja tad-diplomazija qegħdin fuq kif se tiżviluppa din is-sitwazzjoni. Id-direttur tal-Akkademja tal-Istudji Diplomatiċi fl-Università ta' Malta Stephen Kalleja stqar kif huwa evidenti li l-politika barranija tal-Istati Uniti ġiet maħkuma mill-interessi tal-Korea ta' fuq. Inti qed tara l-foreign policy tal-Istati Uniti qed tiġi tista' tgħidek hijacked mid-dil-kwistjoni, mhux għax mhix kwistjoni importanti, imma nafu li l-Istati Uniti sew fil-Vant Nofsani in ġenerali, sew fil-kwistjoni ta' Sirja, sew fil-Libja, sew f'ħafna partijiet fil-Venezuela. Il-fatt li għandek il-Korea ta' fuq qed tiddomina x-xena internazzjonali u l-politika barranija tal-Istati Uniti qed ikollhom impatt ħafna fuq kwistjonijiet oħra, kwistjonijiet ukoll li huma importantissimi. Għandek ir-relazzjonijiet bejn il-potenzji l-kbar, il-great powers. F'dan l-ambitu hemm ukoll kwistjoni tal-karattri tal-mexxejja u kif id-diplomazija qed tieħu sura differenti lilin minn dik tradizzjonali. L-istil tal-President Donald Trump huwa stil l-istrateġija tiegħu, għalmenu kif narajja jien, hija the best defense is offense. Illi inti dejjem jaqbillek illi tkun biex nuża kelma tarħil politik blant ħafna. Iħobb ikun blant u naħseb li kulħadd jaqbel li d-diskors tiegħu ma jistax ikun aktar blant, sew ikun f'xi rally, sew jekk ikun il-podium fil-White House, kif ukoll jekk juża l-famuża Twitter. Retorika li ma bħala għal Kalleja dan għax fil-każ tal-mexxej tal-Korea ta' fuq ilu juża diskors immirat biex jinstiga. Però ma xiex iddur il-kwistjoni. Fin-nofs hemm Non-Proliferation Treaty, dak li jgħid li ma jkunx aċċettabbli li pajjiżi ġodda jkollhom il-kapaċità li joħolqu armi nukleari. Ftit wara t-tieni gwerra dinjija, il-Peninsula tal-Korea inqasmet fit-tnejn bil-parti ta' fuq żviluppat fi stat dittatorjali, illum immexxi minn Kim Jong-un, stat li fix-xenarju globali huwa iżolat, madankollu mexxejja jsostnu li l-attività nukleari tal-pajjiż tagħmlu preżenti kontinwament. L-aħħar testijiet fuq missili jissuġġerixxu li l-pajjiż għandu armi ballistiċi interkontinentali bil-kapaċità li jaslu sal-Istati Uniti. Għal 5 darbiet għamlu testijiet fuq armi nukleari u hemm il-possibilità li ħolqu missila żgħira biżżejjed li toqgħod f'rocket. Iżda minnu l-għadu ewlieni għall Korea ta' fuq? L-Istati Uniti. Madankollu għandha armi lesti mirati lejn il-Korea t'isfel u l-Ġappun fejn hemm eluf ta' truppi Amerikani. Il-mistoqsija l-oħrajn sar xi ħaġa biex din l-attitudni ostili titwaqqaf. Kien hemm tentattivi biex jintlaħaq ftehim iżda fallow. In-Nazzjonijiet Magħquda imponiet sanzjonijiet ħorox li ftit li xejn għamlu effett. Iċ-Ċina, l-unika alleat, ukoll għamlet pressjoni ekonomika u diplomatika. Fuq kollox f'xenarju fejn il-possibilità ta' gwerra nukleari hija reali, bissa hemm inċertezza. Il-Professur Kalleja bħal ħafna jittama li tirbaħ id-diplomazija.